Minkejja l-introduzzjoni ta' smart meters, in-numru ta' persuni ingaġġati bħala meter readers mill-alarms fl-aħħar 8 snin aktar milli irdoppjaw. Dan joħroġ mill-abbozz tar-rapport tal-Awditur Ġenerali u li kien żvelat mill-ġurnal Times of Malta. Dan hu l-istess rapport li qed jikkonferma dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista għal diversi xhur li l-poplu qed jinstera bil-mod kif qed jinħarġu l-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Ir-rapport dejjem skont Times jindika li bejn l-2012 u l-2020 kien hemm żieda qawwija fil-persuni li ddaħlu jaħdmu mal-arms, preċiżament aktar mid-doppju minn 135 impjegat fl-2012 għal 296 fl-2020. Dan wassal biex in-nefqa rikorrenti tiżdied minn kważi 1.4 miljun euro fl-2012 għal ftit inqas minn 3.2 miljun euro is-sena li għaddiet. Fil-fatt in-nefqa fuq il-payroll bħala perċentwal tan-nefqa globali tal-arms telet minn 39% fl-2012 għal 61% fl-2020. L-smart meters kienu twaħlu fir-residenzi u negozji f'Malta kollha 10 snin ilu. Ir-rapport jindika li dan ħalla effett fuq il-konsum tal-elettriku li ma kienx jinqabad. Fil-fatt dan il-konsum li fuq ma jinħarġx il-kont niżel minn 7.6% għal 1.4% wara l-introduzzjoni tal-smart meters. Ir-rapport ikompli fil-waqt li l-bżonn ta' meter readers jibqa' sabiex issir verifika ta' kemm il-meter huwa preċiż, minnaħa l-oħra l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali għandu dubji dwar kemm din iż-żieda qawwija fl-ingaġġ ta' meter readers f'dawn l-aħħar 8 snin kienet meħtieġa. Sadan it-tant fi stqarrija l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika iddeplora l-fatt li siltiet minn abbozzi li għadhom qed jiġu diskussi mal-partijiet interessati qed jitwasslu l-mezzi tax-xandir minn persuni oħra li m'għandhom l-ebda rabta ma' dan l-uffiċċju. L-NEO stqar dan it-tixrid ta' tarif qabel ma l-informazzjoni tkun ippubblikata qed issir b'mod mill-aktar irresponsabbli.